Id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus żelaq fin-niexef fuq weda ewlenija tal-Partit Nazzjonalista e kif der mhux ippreparata l-aħħar u evażiv waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista mill-Awtorità tax-Xandir it-tlieta filgħaxija, Kallus kien mistoqsi dwar weda ewlenija tal-Partit Nazzjonalista dik dwar il-famuża trek l-estrem. Wara li qal il-Partit Nazzjonalista studja din il-weda minn pajjiżi oħrajn li implementawha, Ryan Kallus kien mistoqsi dwar 5 pajjiżi li studjaw u li għandhom din is-sistema ta' trasport pubbliku. Madankollu, il-ġurnalist baqa' bla risposta. Dwar it-trek l-estrems u li ESGs, 5 Mela. pajjiżi li għandhom trek l-estrem system, Fuq u il- kumpaniji kemm għandna ESGs. Fuq it-trek l-estrem hija implementata diġà f'pajjiżi oħrajn. Lista. Illi nista' ngħidlek hu illi meta aħna ħabbarna ta' trek l-estrem kienet diġà studjajna pajjiżi oħrajn li teżisti għaliex kieku ma konniex ser inkunu qegħdin huma dal-pajjiżi? nipproponuha f'dan il-kuntest. Fuq il-kwistjoni tal-ESG. Le, huma l-pajjiżi Fuq ta' il-kwistjoni trek tal-ESG. l-estrem li m'għandhom. Fuq il-kwistjoni ismani. Jiena nifhem illi Ma- la studjajtu għas postafu, le? jiena nifhem. Intant meta mistoqsi aktar dwar din il-proposta ta' Trump, Ryan Kallus ikkonferma li din se twassal biex f'ċertu toroq nispiċċaw b'karreġġata waħda għaliex l-oħra tieħodha Trump. U allura Iva ser tkun qiegħda tieħu waħda mill-karreġġati preżenti, però daw ħajmorru 8 feet, Mark Lawrence. Din id-dikjerazzjoni tmur letteralment bil-kontra ta' dak li qal il-perit Tony Bezzina sigħat qabel li tkompli tikkonferma it-taħwit fil-wedjiet ta' Bernard Grech. L-ewwel ritratt li tellajt huwa tal-Coast Road. Min fejn għaddej Trump? Mhux mill-cycle lane? Le, mux mis-sajt. Mhux mill-cycle lane għaddej. ħajsir aġġustament. Ħatneħ- Ministru, ħajsir ħatwessa. aġġustament. Ħatwessa. Tal-karreġġati, Ħatwessa. aġġustament.